Anzjani iktar minn 75 sena se jibdew jirċievu għotja ta' €300 tul il-jum tas-Sibt. Hemm iktar minn 27,000 persuna li għal darb'oħra huma intitolati għal din l-għotja hekk kif imħabbra fil-baġit għal din is-sena. Biex anzjani u anzjana f'din l-età jieħdu dawn il-flus iridu jkunu għadhom jgħixu f'djarhom. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia għamilha ċara li dawn il-flus se jingħataw f'darba kontrarju għall-impressjoni li pruvat tagħti l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jidher li l-Oppożizzjoni m'għandha xejn tgħid li tipprova tqarraq bil-poplu Maltu b'ċib diversi dikjarazzjonijiet mhux veritieri u illi fl-aħħar mill-aħħar ibużiqat inqasam f'wiċċhom. Għada stess qalu illi il-bonus ta' €300 għall-anzjani illi jqogħdu ġewwa djarhom mhux se jkunu qed jirċievuh. Għada se jkun qed jirċievuh bħalma jkunu qed jirċievu wkoll l-allowance illi daħħal dan il-gvern għall-ewwel darba dik tal-€100 u l-€200. Il-kontribuzzjoni ta' €100 u €200 tingħata lil dawk il-persuni li fil-passat ħallsu l-kontribuzzjonijiet tal-bolla u llum mhux qed igawdu minnha. Il-Ministru Farrugia sostna li b'kollox dawn il-kontribuzzjonijiet jaqbżu l-10 miljun euro. Il-Ministru kompla jgħid il-pensjonanti ġew traduti minn gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista bl-unika żieda li ħadu minn barra dik tal-għolli tal-ħajja kienet taħt il-gvern preżenti u li ġiet imħabbra fil-baġit għas-sena 2016.